Insellmilkom u nistedinkom għat tmien riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Kemmu sabiħ meta niftakru li Alla ikellimna, daqqa jkellimna permezz tal-ħolqien, il-ġmiel tal-ħolqien, daqqa jkellimna permezz tal-ċirkustanzi sbieħ u forsi jinqas sbieħ ta' ħajjitna, ħafna drabi ikellimna permezz tal-persuni illi jgħixu madwarna. Hekk ġralu pereżempju fil-liturġija tal-lum iċkejken Samwell li għal 3 darbiet jisma' xi ħadd isejjaħlu sakemm ix-xwejjaħ Qassis Eli jaraf li kien Alla li kien qed isejjaħ lil Samwell. Tant illi fir-raba' darba Samwell iwieġeb minn qalbu. Hawn jien mulej, il-qaddej tiegħek qiegħed jisma'. Fil-Vanġelju wkoll għandna dixxipli illi jersqu lejn Ġesu bl-għajnuna ta' ħadd ieħor. Ġwann il-Battista, il-kbir Ġwann il-Battista huwa jħares lejn Ġesu jiddikjara hawn hu il-ħaruf ta' Alla. U 2 mid-dixxipli tal-Battista, wieħed minnhom Indri u Xmon Pietru, jilqgħu dik il-kelma qawwija tal-Battista u minn hemm jiddeċiedu illi jimxu wara Ġesu. Aktar tard fil-Vanġelu wara li Indri u d-dixxiplu ieħor jagħmlu esperjenza ta' Ġesu, kien Indri stess illi jmur għand ħoħ Pietru u b'kelma tajba, anzi b'kelma qawwija jgħidlu sibna il-Messija li tfisser Kristu. U minn hemm ukoll jissejjaħ Pietru mill-istess Ġesu, għax Ġesu jħares lejh jgħidilna l-Vanġelu u jgħidlu inti Xmon bin Ġwanni, inti tibda tissejjaħ Kefas li tfisser Pietru. Min jaf forsi il-kelma t'Alla ta' dan il-ħadd matul is-sena, ta' dan it-tieni ħadd ta' matul is-sena, jista' jkun sejħa biex l-ewwel nett narfu l-leħen t'Alla f'tant pariri tajbin li nirċievu. Meta bl-umiltà kollha niftħu qalbna biex nilqgħu kelma tajba illi tixprunana biex nipperseveraw fis-sejħa tagħna nisranija. Kemm hija grazzi meta jkollna dak ix-xi ħadd jew dawk ix-xi ħud madwarna li parir tajjeb jagħtuhulna. U kemm hu sabiħ meta aħna nagħmlu esperjenza tal-ħajja nisranija, esperjenza ta' Ġesu, ikollna l-kuraġġ illi b'kelma sempliċi niġbdu ħadd ieħor lejn il-mulej. Jalla dejjem ikun hekk. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem.